Raymond De Bono, ecco qui il microfono. Isem Charles Cluse huwa sinonimu mad divertiment bil-Malti, speċjalment mal-Stage Commandos. Tony Sant laqa l-istedina tagħna sabiex ifissrilna aħjar ir-rabta bejn Cluse, id-divertiment u l-Malti. Jekk wieħed bil-kwiet jirraġuna, malajr dana għandu jinduna. Jekk ngħixu 70, 80 jew 90 ma' xorta ġo tebut joħduna. Charles Cluse twilet l-Isla fl-1919. Però meta żewweġ Mario Odbormla, għalkemm anka kien hemm perjodu fejn kien anka jotraħal ġdid, perjodu qasir minħabba l-gwerra, u eventwalment għamel il-biċċa kbira ta' ħajtu jgħix Bormla. Però fl-aħħar snin ta' ħajtu kien jgħix ukoll il-Fgura. U għalfejn qed ngħid dan? Għal-fatt li Charles Cluse huwa sinonimu ħafna mal-kottonera u mal-kultura tal-kottonera fil-seklu 20. Dan huwa punt interessanti anka għal-fatt tal-bidu tal-karriera tiegħu. Il-bidu tal-karriera ta' Charles Cluse hija marbuta mal-kumpanija Stage Commandos. Il-kumpanija Stage Commandos illi ħarġet propju mit-tarzna. U dina kienet kumpanija li Charles Cluse flimkien ma' xi kollegi tiegħu ta' xogħol biċċa kbira apprentisti fit-tarzna kienu għamlu sensiela ta' divertimenti ħfief ħalli nsejħulhom hekk lil ħaddiema tat-tarzna sħabhom. U fost dawn miegħu kien hemm oħrajn illi komplew jaħdmu flimkien bħala din il-kumpanija Stage Commandos b'mod partikolari anke meta spiċċat it-tieni gwerra dinjija. L-Stage Commandos bdew bħala kumpanija tal-varjetà. Varjetà ġifieri jien naf ngħidu aħna Charles Cluse kien jgħid 4 ċajtiet, Johnny Catania jiġi jagħmel makkjetta u mbagħad ikanta xi kanzunetta romantika ngħidu aħna Lori Bellizzi. Imma mbagħad biżmien bdew anke jagħmlu sketches żgħar u dawn eventwalment żviluppaw anke f'serati ta' spettaklu illi kienu kollhom anke kummedji mużikali sħaħu twal. U ma kienu meta ħarġu mit-tarzna jimlew it-teatri kollha ta' madwar Malta u mhux biss jimlew it-teatri ma' ħafna drabi kienu jiġu anke mistiedna biex ikunu huma illi jagħtu l-ewwel spettaklu f'teatru dakinhar illi jkun qiegħed jiftaħ. L-Stage Commandos jibqgħu f'qalb il-Maltin permezz ta' diversi karattri li adottaw, bħal Carmen Abdilla, il-karattru li għalih jibqa' magħruf l-aktar Charles Cluse. Charles Cluse, apparti li kien attur, u mhux biss attur komiku, kien ukoll kittieb u kittieb prolifiku ferm. Tant illi aktar tard fil-karriera tiegħu huwa spiċċa kittieb professjonali anke għax kien jaħdem fuq sensiela ta' ġurnali matul is-snin. Però Charles Cluse kien jikteb ħafna drabi sketches, ċajt, makkjetti, kif ukoll programmi, scripts ta' programmi għal rediffusion dak iż-żmien u eventwalment anke xi ħaġa għat-television. Jekk lilkom jien ikkonvinċejtkom, il-verità sħiħa u rejtkom. Jekk għandkom xi flus, għaw jien Charlie Cluse, tuhom li war taħsbu li qlejtkom. Kellu 3 tipi ta' ċajt. L-ewwel huwa dak iċ-ċajt li huwa traduzzjoni ta' ċajt Ingliż, Skoċċiż, Irlandiż u x'naf jien, illi sempliċement iċ-ċajta idawwara għal Malti. Imbagħad kellu wkoll iċ-ċajt li huwa jaddatta minn dawn, jiġifieri inti għandek sitwazzjoni ta' jien naf Skoċċiż, Irlandiż u Ingliż u jdawwarhom fuq Malti Awċi u Sqalli pereżempju. U allura ċ-ċajta tkun l-istess dik oriġinali isa tradotta imma ħadet il-laqta Maltija. Imbagħad naturalment però għandu wkoll ammont kbir ta' materjal oriġinali. Ajjak spiru x'waħda din biex wasanna ħna l-bnedmin, għaltlu martu biex jinġej saqlaħħa. Fortunatament dwar il-kumpanija Stage Commandos għandna ħafna affarijiet biex nistgħu nibqgħu anke niftakruhom fis-snin li ġejjin. Primarjament dan huwa bis-saħħa tal-familja ta' Charles Cluse u anke membri tal-familji ta' membri oħra
ta' l-Stage Commandos illi koordinati minn Alan Cluse ġabru ħafna mill-materjal illi ħallew waraw mis-sirietom propju qisu f'mużew żgħir li effettivament huwa arkivju illi huwa miżmum b'dedikazzjoni kbira minn Alan Cluse. Minn dan il-materjal inħareġ xogħol ieħor li huwa aċċessibbli għal pubbliku illi bih wieħed jista' jifhem il-ġmiel tal-kumpanija Stage Commandos u anka il-legat ta' Charles Cluse. Fost dawn, pereżempju, nistgħu nsemmu wkoll ix-xogħol li tagħmel il-Fondazzjoni M3P anka biex jinġabru stejjer orali, allura tinġabar testimonjanza tal-fom mingħand nies illi jiftakru propju l-ispettakli ta' l-Stage Commandos. Dawn uħud minnhom anka inġabru fil-ktieb ejjew nitqu ftit ieħor ma' Charles Cluse illi nħareġ mill-SKS fl-2019 propju felu il-100 sena mit-twelid ta' Charles Cluse, kif ukoll il-ktieb tiegħi Varjetà li huwa rumanz ibbażat fuq l-istorja kważi vera tal-kumpanija Stage Commandos illi ħareġ fl-2021. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.